Intervistat fuq One Television, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li ma jista' qatt iħalli l-Partit Laburista jintuża għal kompromessi mas-sewwa. L-għada li tħabbar ir-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, il-Prim Ministru qal li l-iskop tal-laqgħa tal-Grupp Parlamentari u Eżekuttiv tal-Partit Laburista mhux minħabba xi vot ta' fiduċja, iżda minħabba l-ħtieġa ta' diskussjoni dwar il-futur tal-partit u l-pajjiż. Għalli dan se jsir għax jemmen li l-Partit Laburista dejjem kien fuq in-naħa tas-sewwa u għalhekk waslet il-fiduċja tal-poplu tul dawn l-aħħar snin. Bil-Prim Ministru jirreferi għal ġlieda tal-Partit Laburista favur id-drittijiet ċivili fost oħrajn. Sostna li matul il-laqa se jagħmel il-pożizzjoni tiegħu ċara li l-Partit Laburista ma jistax jintuża l-kompromessi mas-sewwa. Żied li l-Partit Laburista għandu rrieda li implementa u jieħu d-deċiżjonijiet li l-poplu qed jistenna minnu. F'dan il-kuntest semma bidliet meħtieġa riflessi fil-messaġġi li bagħat il-poplu fil-vot tas-Sibt. Huwa elenka bosta riformi li wettaq Gvern Laburista tul ix-xhur u snin li għaddew u rrimarka li kull riforma trid tkun imsejsa fuq is-sewwa. Il-Prim Ministru qal li l-poplu wera li mhux fl-oppożizzjoni qiegħed ifittex is-soluzzjonijiet u fisser il-vot tas-Sibt li għadda bħala turija li l-poplu irid verżjoni aħjar ta' Gvern Laburista. Dr. Abela qal li l-Gvern irid jibqa' jisma' talbiet leġittimi tal-poplu u f'dan il-kuntest tagħmilha ċara li l-impjiegi mal-Gvern mhumiex għall-kumdità iżda għall-qagħdi tal-poplu. Żied li ż-żgħażagħ qed jindikaw id-direzzjoni li l-pajjiż għandu jterraq fiha. Qal ukoll li l-kwalità tal-ħajja ma titkejjilx biss bil-flus fil-bot u qal li qed jibgħat messaġġ b'saħħtu li kull min qiegħed fil-Gvern sabiex jibqa' umli u jifhem ir-realtajiet tal-poplu fosthom fil-qasam tad-diżabilità, is-saħħa u l-edukazzjoni. U wara l-fehma li l-Gvern għandu l-attitudni u l-kapaċità li jwettaq dawn il-bidliet. U rrimarka li flok jagħmel bħal Partit Nazzjonalista u jiċċelebra telfa, il-Partit Laburista qiegħed jirrispetta r-rieda tal-poplu u jarbel il-messaġġ li bagħat il-poplu.